Immaġinak tixrob ilma ġej minn ġibjun li jiġbor fih ilma tax-xita ġej mit-triq. Ilma li fit-triqtu ġabar miegħu kull tip ta' ħmiġ u trab, saħansitra demel tal-annimali u annimali żgħar mejta bħal ġrieden. Ma naħsibx hux. Imma għal ħafna snin din kienet is-sitwazzjoni ta' ħafna postijiet f'Malta. U il-mart relatat ma' xorb ta' ilma mniġġes ma kienx nieqes fil-fatt. Każ partikolari joħodna fil-bidu tas-seklu 20, meta f'Malta kien hawn l-epidemija tat-tifu. Issa għalkemm dan ma kienx l-unika każ ta' mart serju kaġun tal-ilma, però dak li ġara f'dan iż-żmien kien wassal biex jibda l-proċess biex tinqaleb il-folja u biex inti llum tista' tiftaħ dak il-vit, timla tazza ilma u tixrob l-ilma mingħajr inkwiet illi ħajmardek. Illum forsi hawn min igerger dwar it-toma. Iżda nafu illi l-ilma tal-vit huwa tajjeb għax-xorb u mhux se jpoġġilna ħajjitna f'periklu ta' mart. Lura għall-bidu tas-seklu 20, eżattament għall-1912. Il-professur Temmy Zammit u l-uffiċjal tas-Sanità l-Maġġur Arthur Hugh Morris ippubblikaw rapport dwar il-kwalità tal-ilma. Analizzaw is-sorsi naturali kollha tal-ilma illi kienu jissupplixxu l-pajjiż u rrimarkaw kif l-ilma fil-waqt li kien qed jiġi ttestjat għall-minerali ma kienx ittestjat għall-batterji, tant illi 3 snin qabel, fl-1909 kif diġà semmejna, kien hawn l-epidemija tat-tifu, illi wisq probabbli kienet kaġun ta' ilma ġej minn ejjun ikkontaminati b'demel eċċessiv illi tferrex fil-wiċċ tal-għelieqi u kkontamina l-ilma tal-pjan. Wara sensiela ta' testijiet huma rakkomandaw l-użu tal-calcium hypochlorite bħala diżinfettant. Din hija taħlita ta' ġir u klorin illi meta żżida mal-ilma fi kwantitajiet żgħar ħafna l-ilma ikun sterilizzat. Zammit u Morris skoprow illi daqs kuċċarina klorin kull 20,000 litru ilma kien biżżejjed biex jisterilizzaw l-ilma. Wara dan l-ilma kien jinżamm għal ftit jiem ġewwa ġibjun sabiex tintilef ħafna mir-riħa u mit-toma tal-klorin. L-użu tal-klorin kien biddel il-ħajja tal-Maltin minn lejl għal nar, għaliex dan kien ifisser illi issa l-ilma tax-xorb ma kienx baqa' ta' periklu għas-saħħa. U fil-fatt, fatt interessanti meta nħarsu lura lejn dawk iż-żminijiet huwa li il-Maltin kienu saru jifhmu illi ftit riħa jew ftit toma ta' klorin fl-ilma kien bis-sinjal li l-ilma huwa nadif u tajjeb għax-xorb. Jekk ma jiżdidx il-klorin, ma jsirx il-proċess ta' diżinfezzjoni tal-ilma. B'hekk ċertu batterja li hija tinsab naturalment fl-ilma mill-ambjent jista' jkun illi tasal għand in-nies u b'hekk tpoġġi s-saħħa tan-nies f'periklu. L-ilma tad-dar li jasal għand in-nies huwa sejf biex jinxtorob. Aħna nitfgħu l-klorin fil-ġibjuni biex naċċertaw illi sakemm l-ilma jasal għand in-nies jibqa' ta' livell għoli. Il-klorin huwa diżinfettant l-iktar konvenzjonali li jużawh mad-dinja kollha, aħna naċċertaw biex fil-livelli li nitfgħu fil-ġibjun sakemm jasal għand in-nies ikun tajjeb. Aktar minn kull ħaġa oħra, l-introduzzjoni tal-klorin kienet tappa storika importanti fl-istorja tal-produzzjoni tal-ilma, mhux biss f'Malta, iżda madwar id-dinja kollha. Fil-fatt, sal-lum, il-klorin huwa l-iktar diżinfettant użat madwar id-dinja. U għall-kuntrarju ta' dak li jaħsbu xi wħud, jekk ixxomm ħiel ta' klorin fl-ilma tal-vit, anzi għandek iktar isserraħ rasek li dak l-ilma huwa tajjeb għax-xorb. Għaldaqstant, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma bħala l-entità responsabbli mill-produzzjoni u d-distribuzzjoni tal-ilma fuq skala nazzjonali għandha wkoll ir-rwol illi tipprovdi servizz nazzjonali għall-analiżi tal-ilma. Illum l-ilma mhux biss ikun sterilizzat, iżda jgħaddi minn proċessi ta' purifikazzjoni u mineralizzazzjoni illi flimkien ma' monitoraġġ f'kull stadju tal-produzzjoni jassigura l-kwalità tal-ilma. Id-Drinking Water Directive hija il-guidelines tagħna biex aħna nassiguraw li l-ilma li qed nipprovdu n-nies fil-villaġġ jasal tajjeb. Aħna nagħmlu testijiet minn diversi stages, nagħmlu testijiet mill-boreholes, nagħmlu testijiet mill-reverse osmosis, mill-ġibjuni, fejn ikun hemm il-blending, ikun hemm il-klorin u mbagħad jasal għand in-nies. B'dawn it-testijiet u l-monitoraġġ kollu tagħna aħna nissiguraw illi l-ilma qed jasal tajjeb għax-xorb.
kuljum il-laboratorji tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma jirċievu medja ta' 25 kampjun, li f'sena jammontaw għal iktar minn 9,000 kampjun ilma. La darba mbagħad dawn il-kampjuni jaslu fil-laboratorji jibdew isirulhom xi testijiet fuqhom fil-fatt fuq kull kampjun isir iktar minn test wieħed. L-ilma jiġi ttestjat għall-aċidità, għan-nitrati, għall-metalli, għall-batteri. Aħna nagħmlu microbiology test u nagħmlu chemical test. Microbiology test fejn niċċekkjaw il-mikrobi illi ikun fih l-ilma u bħala chemical test aħna nagħmlu testijiet bħal nitrates, conductivities, UVs, ammonia. Ta' kuljum isiru iktar minn 185 test. Jiġifieri 68,000 test f'sena. Huwa importanti li dawn it-testijiet ikunu eżatt li jkunu mħadma fuq xjenza moderna u minn nies esperti. Biex jassiguraw dan, il-laboratorji tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma huma konformi mal-istandard ISO 17025. Dan huwa standard internazzjonali ewlieni fil-laboratorju fl-aktar pajjiżi żviluppati, standard ta' kompetenza flit-testjar u l-kalibrazzjoni. Aħna bħala laboratorju aħna ISO 17025 accredited minn National Accreditation Body. Aħna akkreditati għal fuq minn 45 parametru. Bl-accreditation aħna nassiguraw li t-testijiet li noħorġu huma ta' livell għoli. Meta jiġu l-assessors minn barra, aħna naċċertaw li huma jiċċekkjawna mill-calibration tal-apparat, sa' quality controls, sa' proficiency testing, blind samples, biex nassiguraw li il-valur li noħorġu ikun accurate. Fost affarijiet oħra, dan l-standard jiżgura li l-apparat huwa kalibrat, jiġifieri jipproduċi riżultati eżatti, illi t-tekniċi illi jużaw l-apparat huma trenjati u li l-kampjuni użati fit-testijiet huma traċċabbli. Apparti t-testijiet u l-monitoraġġ li jsiru mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, hemm ukoll id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali li jkompli jassigura li l-ilma li jasal fid-djar tagħna huwa ta' kwalità tajba u sikura l-konsum. Aħna ir-regolaturi tagħna huma l-Public Health u meta jkun hemm exceedance sa xi parameter nirrapportaw lilhom mal-ewwel biex naċċertaw illi l-ilma jasal safe għand in-nies. Waqt il-monitoraġġ tagħna, jekk ikun hemm każ fejn ikun hemm parameter iktar minn kif irrekomandat mill-liġi, aħna ninformaw mal-ewwel il-Public Health u jerġgħu jinġabru l-kampjuni. Apparti l-kampjuni li nieħdu minn kull villaġġ, nieħdu wkoll dawk li jsejħu l-audit monitoring fejn assiguraw li nagħmlu t-testijiet kollha. Dawn ir-riżultati tagħhom ukoll nirrapportawhom il-EU. Id-Drinking Water Directive ġdida ħarġet f'Jannar 21, ġiet reveduta, hija iktar iffokata fuq risk-based approach biex nassiguraw iktar li l-ilma jkun safe u issa Malta għandha 2 years transition. Din ġiet magħmula bir-rakkomandazzjonijiet ta' WHO. Tkellimna dwar il-ħafna testijiet li jsiru u l-mod kif l-ilma illi jasal id-dar tagħna ikun assigurati li l-kwalità tiegħu hija tajba u li huwa tajjeb għax-xorb. Iżda minkejja dan kollu xorta waħda u min ikollu d-dubji tiegħu, hawn min iħoss li t-toma tal-ilma tal-vit mhix tajba daqs dik tal-fliexkun, hawn min ukoll ixhom riħa ta' klorin fl-ilma. Allura, il-klorin eżatt x'inhu u għal xiex jintuża u x'qed isir biex itejjeb is-sitwazzjoni. Il-klorin huwa diżinfettant li huwa wieħed konvenzjonali, huwa diżinfettant effiċjenti immens u huwa użat f'numru sostanzjali ta' pajjiżi madwar id-dinja. Hemm bżonnu sabiex niddiżinfettaw l-ilma jiġi ddożat f'ammonti żgħar f'dożi li huma meqjusa bżonjużi sabiex nissalvagwardjaw is-saħħa pubblika. Il-klorin minkejja li huwa diżinfettant effiċjenti iħalli warah toma u riħa daqsxejn tedjanti. Huwa proprju għalhekk illi d-Direttorat tal-Kwalità, Riċerka u l-Iżvilupp ġewwa l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qiegħda tiffoka r-riċerka tagħha fuq li ttejjeb il-kwalità tal-ilma potabbli mill-aspetti ta' toma u riħa. Dan fil-waqt li inkomplu naċċertaw illi il-saħħa pubblika tkompli tiġi salvagwardjata skont id-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Tul ir-riċerka tagħna aħna qegħdin nħarsu lejn numru ta' diżinfettanti alternattivi sabiex dawn
naraw x'inhu l-potenzjal tagħhom biex jiġu inkorporati fl-operat tagħna u fl-aħħar mill-aħħar jitnaqqas l-użu tal-klorin u titjieb it-toma tal-ilma. It-tankijiet tal-ilma fuq il-bjut hija veduta tipikament Maltija. Il-prattika li npoġġu tank tal-ilma fuq il-bejt bdiet meta lura fis-snin 70 u 80 minħabba skarsezza ta' ilma kien ikun hawn tuħ fil-provvista tal-ilma b'mod regolari. Allura, dawk li ma kellhomx bit ħasbu biex ipoġġu tank fuq il-bejt bħala kontinġenza għal meta ma jkollhomx ilma fil-vit. Dawn kienu jkunu tankijiet magħmula mill-asbestos u aktar tard mill-fiberglass jew tankijiet tal-plastik. Illum ħafna minn dawn it-tankijiet inbidlu u posthom ħaduh tankijiet oħrajn iktar moderni magħmulin minn plastik illi jiflaħ sħana tax-xemx u li ma jagħmilx reazzjoni kimika mal-ilma. Iżda minkejja dan kollu, xorta m'għandniex nixorbu mill-ilma tat-tank għaliex jista' jkun li dan it-tank ma jitnaddafx regolarment jew ma jitnaddafx tajjeb biżżejjed u anki jista' jkun li l-ilma tiegħu ma nużawx għal perjodu ta' żmien u minħabba fekk jibdew jitrabbew batteri fl-ilma bħal ngħidu aħna il-leġjonella. Dawn il-batteri, li normalment insibuhom fil-ħamrija jew sorsi naturali ta' ilma, xi drabi jistgħu jispiċċaw f'tank tal-ilma, speċjalment jekk ma jkunx magħluq sew. It-temperaturi sħan li jkollna fuq il-bjut tagħna huma ideali għal dawn il-batteri biex jimmultiplikaw. U għalhekk fil-fatt illi l-ilma tal-kċina li aħna nużaw għax-xorb u għall-ikel għandu dejjem ikun imqabbad dirett mal-mejn u mhux mat-tank. Id-djar Maltin huma attrezzati b'tankijiet ta' riserva fuq il-bjut. Daw it-tankijiet normalment jintlew mill-mains u forsi xi ġbir ieħor ta' ilma. Importanti li dal-ilma tat-tank ma jintużax għal konsum tal-bniedem. Qed ngħidu tisjir u xorb. Dawn l-ilma jista' jintuża kullumkien fid-dar, ħasil ta' ħwejjeġ, flushings, ħasil ta' artijiet, ħasil tal-persuna u dak kollu li wieħed jista' jimmaġina li juża l-ilma. Aħna nirrakkomandaw ħafna li l-ilma tax-xita jinġabar mill-bjut ġol-bjar u forsi reċipjenti oħrajn fejn fid-djar Maltin ma jkunx hemm bjar. Dan jista' jintuża għal kwalinkwa użu fid-dar barra għal konsum tal-bniedem. Qed ngħidu ħasil, tisqija, flushings u affarijiet oħra. Ma l-ilma tax-xita nistgħu wkoll niġbru l-ilma tal-air conditioning. Illum l-air conditioners huma komuni ħafna fid-djar bħal huma komuni ħafna tumble dryers daw ukoll jipproduċu ilma u jekk aħna nutilizzaw dan l-ilma ħannaqsu il-konsum tal-ilma tal-mains. Dejjem mhux tajjeb għal konsum tal-bniedem. L-ilma huwa importanti għall-għajxin tagħna. Iżda li jkollok l-ilma mhux biżżejjed huwa importanti li dak l-ilma ikun nadif u mingħajr l-ebda kontaminazzjoni. Biex bekk l-ilma li jasal fid-djar tagħna, li jasal fl-iskejjel, fil-postijiet tax-xogħol, insomma, kull imkien ikun pur u sikur għal saħħitna. Il-pass li jmiss issa huwa illi ntejbu it-toma biex bekk inkunu nistgħu innaqsu l-ammont ta' plastik illi ilma fil-fliexken iġib miegħu. Huwa fatt però illi f'ċertu lokalitajiet madwar il-Gżejjer Maltin l-ilma huwa ta' toma inqas tajba minn oħrajn. Però il-missjoni mhijiex impossibbli u fil-fatt diġà bdejna naslu u l-għan tagħna huwa illi l-lokalitajiet kollha jkollhom ilma illi huwa sikur kif diġà hu u b'toma tajba. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.